Mela ditri Ġużellu l-Mercer. Dak jiġi minni. Sejjem. Serjetà, Ġużellu. Triq Salvat Soppardi, hawnhekk joqgħod. Hawnhekk għandna il-personalità ta' din il-ġimgħa għax infakkarkom il-ġimgħa li għaddiet Antonio Bartolo għalilna li kieku kellu jażel lokalità li jmur joqgħod fiha jew li jkun minn dak il-post għażel Ħaddingli. U llum qegħdin f'Ħaddingli. Fit-triq Salvat Soppardi mmur nintaqgħu mal-personalità li ħafna minnkom ta' fuq imma qatt ma tkellimna miegħu b'dal mod. Fil-fond. Fil-fond, tlaqna. U t-tnejn jiena daqqajthom lota. U hemmu, sinjuri, għandna lil Joseph Muscat. Mhux il-Prim Ministru. Joseph Muscat? Ex-Prim Ministru. Ex. Joe, inti jgħidulek Ġużu. Muscat magħruf bħala il-Beżuża. Ġew, inti għal forsi minn marfekx, inti dak ir-raġel illi tkun qed tiġri jew timxi bin-naċ u l-mos fuq din l-klif soċi. Ejwa. Kemm ilek tagħmilha? Meta kelli dawk l-20 sena. Ħobbi battu żgħir da mela. 55 sena. 55 sena. Da xogħolok imma hekk jew X'inhija? Xogħolok dak tal-passat. Le, konna ġemma l-gvern ukoll. Ora, passatem. Bħala delitzki. Isma' issa fuq in-naċ u l-mos nitkellmu għax mhux lok. Ġużu, id-dar tiegħek jisimha l-imnarja u hawn diversi annimali bit-tabella bin-numru. Għaliex? Dak konna ġawirja tal-qali minn għalija. Kien jagħmel għall-gvern. U kienna jagħmlu minn numri biex ikunu jafu l-muma. Mbagħad ġġewwa. U ġifieri dawk huma n-numri li kont ħadd sembihom. Le, tawhom l-muma. Ma li kienu ħaddu sembihom l-annimali tiegħek. Rebħu. Il-baħt kont. Kont għandhom ismi. Mela 84, 82, dak 86. 86 naħseb hija. U 186. U 186. Ikbom lotto ħej. Issa, Ġus, għaliex semmejta l-imnarja d-dar? Għax l-imnarja ma ngħidlekx l-ewwel festa l-inħobb. Għax l-ewwel taħaddin li Santa Marija. Imma naħseb biċin xuxi. Tħobbhom kważi ndaqs. Ejwa. U kieku kellhom ikunu f'ġurnata waħda, naħseb li nipprova ninqasam. Tinqasam minn nofs. U l-mos imorru naħa u n-naċ imorru naħa l-oħra. U la tinsemmuhom ħammorru minn di triq għal triq it-turretta fuq dik li cliffs. Tlaqna, warajk, Ġus, warajk. Dan qatat, eża, għandek hawn. Kulħadd, warajk bejn. Għaddi, fil-familja ġbejn. Ġus, in-naċ u l-mos, xi jfissru għalik? Il-ħajja tiegħek. Wara l-familja. Wara l-familja. Meta tgħid li imma il-ħajja tiegħek hekk. Għaliex għax hawnhekk waħdek kun naħseb le. Inti huma. Ma jittantani ħadd. U hekk tieħu gost. Imma ngħid jien li żommoża jew naġa x'sodisfazzjon għandek. Bħal min, pereżempju, għandu siemel, jew għandu l-għasafar, id-delizzju. Ġus, kemm għandek mos u naċ? Ribsisti waħda. U ben jaf kemm il-darba inti u tira ġabuk fuq xi filmat jew hekk. U mad-dinja kollha qiegħed. Issa nistaqsik mistoqsija x'dibdet inti ħalib minn għandhom tieħu? Minn tan-naċ. Minn tan u taħlibhom kollha inti waħdek? Kollha? Imma nqassamhom. Mhux kuljum. Mhux dejjem le, kuljum naħleb. Kuljum. Imma pereżempju daw ix-xarajn għandi 30. Jinsu 10 ma jibqgħux jeħelbu u jiżdiedu 10 oħra. Dawwarhom bejniethom. Biex dejjem ikolli l-ħalib. U Ġus, kif bdejta del-biċċa xogħol tan-naċ? Kif ġiet? Jien missieri kien jixbor in-naċ. Minna u għaw kien ikun. Le, għarek bih fuq il-rest tal-bustin. U kont minn murmiju. Dejjem.
Mbagħad ekkwistajt l-ewwel 20 naġa u mbagħad sejjer. Daqsejt nixti tnej, erba, ġilitani xi waħda missieri. U għandhom isem in-naċ. Semmihom jew Ma kollha naraf. kollha tarafhom. L-iktar waħda favorita tiegħek li mi? Xorta. Kollha? Ma jgħidx qudiem, ma m'għandek waħda hekk li għal qalbek. Le, kollha l-istess. Xorta l-istess. Isma' Ħarrajt tajjeb. u l-ġbejniet tagħmilhom inti kollok mill-bidu sal-aħħar. Għamilhom il-mara, ma kollha nbieħhom ta' M'għandix tuqbu. għax jiġu anka Missouri, minn kull imkien. Jiena naħseb dawra m'għandnax issa qabel ma mmorru fuq il-post wieħed mill-favorit tiegħek fuq l-irdumu. Tlaqna. Ġew sawqaw x'għandna wisfel. Hawnhekk fejn jurdu, fis-sajf u fix-xitwa. Għal-frisk u għasħana u għattinna. Fis-sajf ikollhom il-fresk u fix-xitwa jkollhom is-sħala. Bl-air condition mela. Ej. Dejjem. Ejwa ranġuni l-air condition. Ħabba fih magħnu mela. Ġews, u inta għattinna li tarafhom tiegħek Nitlaqhom man nax ta' Malta kollha. 30,000 naġa ġifieri. Kien hawn narafhom kollha. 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 Mela sewwaqlek bħarrajiet tajjeb tajtilhom bisimhom wieħed wieħed inti. Ġews, minn hawnhekk? Daw kanka jekk jitħattu ma taħat ieħor. Ngħidilhom jiġu. Strejna. Isma' ħażaq kurzita oħra żgħira fuq in-naġġ. Meta tagħmel ix-xita? Jew x'jagħmlu? Ġew jirtislu għawġa. Ma joħorġux, ma jgħidux gost fil-ilma. Ħanajdlek, il-mos jibżew mix-xita. In-nax ma jibżewx. Ma għalib. Però in-nax jibżew mix-xemx. Għazgu. U l-mos le. Għattara. L-irdum, xie fisser għalik? Issu nofsu l-ħajja jixtaw fuq jien. Għalix femna, tina fxik, xie memorji. Bil-mos u n-nax narajom. Għawnek tiġri dejjem minn Nibqa sajjellem, għammek hemm il-klips, il-ħanut. Nkun għaddej minnaw, ikun mimli bit-turisti, joħorġu jiġu xin jarawhom. ġus, ma nafx, il-mara. Ma konċ tinnamra xe naqra maħħaw. Dik mux minnaw. Le, imma inti jaw ġibta? Ejwa ma, Ġieli ġibta naqra unek għal-dejt. mus burġet erba darbiet fil-resset. U kemm ilek mizzewweġ? U 50 sena. Isma, Ġus, jiena ringrazzjak tal-li għattajt dal-ftit ħin maħna tajjeb. Għapjaċir jien ukoll. Anka ħna, min jaf kem ħajamlunna like fuq il-Facebook tajjeb u jekk koġobkom għamlulu like. Inti li kieku ma teħx ħaddingli. Fej kont teħx minn Malta u għawdex, fej tażel? L-ewwel ma nażel l-imġar. L-imġar. Mela inti il-ġimgħa d-dieħla ħankunu qed insibu persuna interessanti bħalma inti interessanti int illi toqgħod l-imġar. Ġowżu Il-bezuza. il-beżowża grazzi ħafna. Grazzi intom ukoll, tokolkom bżonn, xamplu. Neġu. U tinsewx il-ġbejniet tal-beżowża. Bok jom qabel.